Il-Ministru Byron Camilleri li fħoġru ta' responsabilità tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin għal darb'oħra għażel li l-pożizzjoni tiegħu rigward id-Direttur tal-ħabs Alex Dalli tkun illi jibqa' jfarfar. Meta kien mistoqsi minn Net News dwar jekk il-pożizzjoni tal-Kurunell Dalli għadix tenibbli wara n-numru ta' priġunieri li neħħu ħajjithom fl-aħħar snin kif ukoll allegazzjonijiet persistenti minn ex-priġunieri u sansitra ex-gwardjani tal-ħabs dwar l-aġir tad-direttur, Byron Camilleri reġa' għażel illi ma jħux pożizzjoni. Matul tmiem il-ġimgħa l-ġurnal illum żvela li l-allegat aġir ta' Alex Dalli kien jiġi investigat mill-Pulizija wara illi ex-gwardjan tal-ħabs Emanuel Kassar allega illi raħ idaħħal arma tan-nar illi ġor fuqu fħalq priġunier u jeddu illi se jaħliha fuqu. Mistoqsi dwar dan u jekk jaħsibx li d-direttur tal-ħabs għandu xieħu pass lura sakemm jitlestew l-investigazzjonijiet u l-inkjesti, Byron Camilleri ma ċaħax dak illi żvela l-ġurnal illum. Pożizzjoni tiegħek dwaru għax ovvjament hemm ċertu qraba pereżempju tal-gwardjani tal-ħabs, qraba tal-priġunieri, eċetera, eċetera, li jinsabu nkwetati. Jiena naħseb li l-Pulizija għandhom l-obbligu li investigaw kwalunkwe allegazzjoni. Madankollu huwa għażel li xorta waħda jdaħħal id-dubji dwar l-allegazzjonijiet li qed isiru dwar il-mexxej tal-ħabs għalkemm ikkonferma li l-allegazzjonijiet li saru qed jiġu investigati mill-Pulizija. Sfortunatament, kollok każijiet fejn l-allegazzjoni ma tkunx waħda veritiera, u l reħtix naraw illi kwalunkwe allegazzjoni tkun investigata. Mistoqsi jekk hux komdu bil-Kurunell Dalli li minflok iwieġeb id-domandi qed jiftaħ libell wara l-ieħor inkluż lil Net News, Byron Camilleri għażel illi jaħrab mid-domandi. Naċċa li ġifieri komdu bih bħalissa. Jiena naħseb li kont ċar ħafna u nerġa' ngħidlek jien niddeċidi fuq fatti. Ta' minkejja li l-Prim Ministru mexxej tal-Labor Robert Abela kemm il-darba kien ċar illi huwa komdu b'Dalli jmexxi l-ħabs. Iva għandi fiduċja fil-Kurunell Alex Dalli u fit-tmexxija tal-ħabs. Francesco Catania, Net News.